Binja ġdida qed tinbena apposta sabiex tibda tintuża bħala l-għassa ta' Wied il-Għajn. Fi żjara li għamel fuq is-sit il-Ministru għas-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri spjega kif is-sigurtà fil-lokalitajiet tagħna hija fundamentali u għalhekk din il-binja hija parti minn investiment massiġġ fl-għasses fil-lokalitajiet. Fil-fatt huwa spjega kif wara dan il-proġett u l-ftuħ ta' Għassa Ġdida f'Marsa imiss investiment fl-għassa tal-Marsa u dik tal-Ħamrun. Spjega wkoll kif ser ikun hemm estensjoni tal-proġett tal-Pulizija tal-komunità. Għalina bħala gvern, is-sigurtà ta' pajjiżna hija importanti ħafna. U għaldaqstant l-investiment fis-sigurtà ta' pajjiżna huwa 6 darbiet aktar minn dak li kien fl-2012. U bil-korp tal-Pulizija dan huwa eżempju ċar fejn qed ninvestu għar-residenti ta' MARSASKALA u l-madwar. Il-perit inkarigat mill-proġett Robert Vella spjega kif il-binja hija mqasma Apposta sabiex fil-waqt li għandha posta dħul sigur fiha spazju fejn il-pulizija jaqdu l-funzjonijiet tagħhom bl-aħjar mod. Dan fil-waqt li l-għassa ser ikun fiha wkoll spazju għal vetturi tal-pulizija. Fuq naħa għandek faċilità li qed tmur għal community policing u naħa l-oħra għax-xogħol tradizzjonali li għad il-kolb. Barra minn hekk, ovvjament il-binja attrezzata faċilitajiet li huma aċċessibbli għal kulħadd u uffiċini fejn uffiċjali tal-korp ikunu jistgħu wettqu x-xogħol tagħhom u jindirizzaw problemi li jkunu personali fejn dak li jkun irid jagħmel kumment jew rapport iktar fil-privatezza ikun jista' jiġi milquh f'dawn il-faċilitajiet. Intant il-Kummissarju tal-Korp tal-Pulizija Angelo Gafa innota kif dan il-proġett huwa parti minn riforma li qed issir sabiex l-uffiċjali tal-Korp ikunu aktar attrezzati sabiex iwettqu xogħolhom fil-komunità f'ambjent iżjed adekwat.